Bħalissa l-iktar fokus li qed ikun hemm hija fuq il-kwistjoni tal-nisa fil-Parlament. Hemm issues oħra għax l-kuntratti kif jiġu draftjati meta mara tixtri proprjetà, però l-iktar li qed inħarsu bħalissa hija fuq il-nisa fil-Parlament, għax nafu li għandna numru żgħir ħafna ta' nisa fil-Parlament, ir-rappreżentanza, u għandna fuq ir-rappreżentanza qed nitkellmu, ta' nofs il-popolazzjoni mhix qedem, u allura hemm bżonn li dan in-numru jiżdied. U allura dak il-focus. Aħna kien hemm consultation paper li qed nirċievu, jiena hemm technical committee, jiena membru ta' dan il-technical committee wkoll, u qed nirċievu il-feedback, l-opinjonijiet tan-nies dwar dan id-dokument li huwa dettaljat ħafna, li qiegħed fuq 4 pilastri, tibdil fil-Kostituzzjoni, gender mainstreaming, l-Electoral Commission, il-bżonn illi tkun magħmula minn nisa u irġiel mhux irġiel biss, illi l-Parlament ikun iktar family friendly kemm għan-nisa u kif ukoll għall-irġiel għax kulħadd għandu familja u kulħadd għandu tfal, u kif ħanżidu is-sistema ta' kif qed tiġi proposta kif ħajżdiedu in-numru ta' siġġijiet għan-nisa fil-Parlament. Għadha kif ħarġet ukoll il-Ministru titkellem u l-Ministru tal-Finanzi, Ministru tal-Finanzi dwar it-taxxi għax din hija issue lila snin kif qalet il-Ministru dalli li jiena niddiskutu kif l-aħjar nindirizzawha. U tidher li qed tiġi b'xi mod indirizzata l-ewwel pass biex min irid jista' japplika biex ikollu computation u submission ta' taxxa separati. Kif stajda naraw minn dan ir-rapport ta' l-NCPE rigward ix-xogħol li sar matul is-sena li għaddiet li naraw iż-żieda tan-nisa fil-post tax-xogħol, ovvjament l-indipendenza finanzjarja hija essenzjali u essenzjali mhux biss biex kull marra tkun awtonoma u indipendenti, imma wkoll għaliex meta inti m'għandikx din l-awtonomija tista' wkoll u hija mqabbda ma' affarijiet oħrajn bħal pereżempju li toqgħod f'relazzjoni abbużiva x'inti tkun tiddependi finanzjarjament minn min qiegħed jabbużak. Ġifieri din torbot imbagħad ma' dak illi għamilna fil-liġijiet fejn għandna waħda mill-aqwa liġijiet fejn tidħol il-vjolenza abbażi ta' ġeneru illi hija in line ma' l-Konvenzjoni ta' Istanbul, fil-fatt irratifikajna dik il-konvenzjoni u għandna liġi li hija il-gold standard, biżejjed le, qatt mhu biżejjed għaliex kif naraw fil-ħajja ta' kuljum illi inti tagħmel il-liġijiet, però mbagħad fil-prattika fil-ħajja ta' kuljum trid tara dawk il-liġijiet kif qegħdin jitħaddmu meta jiġu bżonn xi servizz, meta jmorru jirrappurtaw il-pulizija, social workers, illi kulħadd il-liġi trid tinżel fil-livell ta' kull min ikun sa iħaddimha u hekk intejbuha s-soċjetà u hekk ikollna l-ugwaljanza għax billi jkollok l-ugwaljanza fuq il-karta tal-liġijiet u ma titħaddimx kif għandha titħaddem, ovvjament hemmhekk tinduna kemm għad baqalna x'nagħmlu. U f'kwalunkwe sfera ta' l-ugwaljanza minkejja illi mill-aspett leġislattiv għandna l-aqwa liġijiet, issa x-xogħol tagħna huwa illi naraw illi fil-livelli tas-soċjetà tagħna dawk il-liġijiet qed ikollhom effett, qed jitħaddmu tajjeb u dejjem inkomplu nħarġu n-nies illi jridu jħaddmu dawn il-liġijiet sabiex verament f'pajjiżna ikollna l-ugwaljanza.